Bħalissa hemm 10 skejjel li fihom qed isir it-tagħlim vokazzjonali u minn Settembru 2015 din se tkun estiża l-iskejjel sekondarji kollha. Jiġifieri dawk tal-Gvern, tal-Knisja kif ukoll dawk privati. It-teknoloġija informatika, s-saħħa u l-kura soċjali, l-inġinerija u l-ospitalità huma l-erba' suġġetti ġodda li ġew introdotti fis-sistema skolastika. Il-ġimgħa l-oħra 150 studenti benefikaw minn dan fejn ġabu l-kwalifiki li huma ekwivalenti għal dawk tas-SEK. Bħalissa dawk li iħossu li s-SEK, il-programm tas-SEK ma jiġbidhomx u ma jinteressahomx jew mhumiex jirnexxu fih, nixtiequ nagħtuhom il-possibilità li jagħmlu programmi differenti, li jkunu programmi serji, jkunu programmi prattiċi, jkunu programmi li jiġu imkejla u ċertifikati b'mod differenti milli hu s-SEK. Dawn is-suġġetti vokazzjonali issa se jkunu approvati mill-Bord tal-Metzek. Ifisser li il-Metzek Board qed jagħmel tibdil fl-istatut biex fost l-oħrajn jinkludi rappreżentanti mill-MCAST u mill-ITS. It-tieni biex is-suġġetti kollha fis-sekondarja jitqiesu fuq livell tas-SEK, it-tielet biex iċ-ċertifikat issa li jibda joħroġ tas-SEK ikun jinkludi fih it-timbru tal-Università kif qiegħed bħalissa, imma wkoll tal-MCAST u tal-ITS. Dan il-proġett pilota se jinkludi suġġetti vokazzjonali oħra bħal agribusiness. Mill-bidu tas-sena skolastika li ġejja sa jiġi introdott fl-iskola sekondarja tas-Subien tal-Mosta fih dan il-kulleġġ Marja Reġina. U dan għaliex biex ikun jista' jsir dan is-suġġett għandek bżonn farm mal-iskola. U hemmhekk għandna farm li bħalissa qegħdin isiru fih it-tibdiliet li hemm bżonn biex dan il-farm isir ukoll forma ta' klassi. Is-sena d-dieħla hemm il-ħsieb illi dan is-suġġett nintroduċuh ukoll fil-kulleġġ ta' Għawdex.